Ġie inawgurat l-MCAST Wellbeing Hub, ċentru li bil-kontribut ta' diversi professjonisti se joffri servizzi varji ta' prevenzjoni lill-istudenti żgħażagħ bil-għan li jwittilhom it-triq għal ħajja b'saħħitha. Iċ-ċentru se jagħti importanza kbira lis servizzi ta' saħħa mentali, fi sfond li 2/3 ta' problemi psikjatriċi serji jibdew fiż-żożija. Min barra servizzi ta' saħħa mentali, il-professjonisti fiċ-ċentru se jagħtu pariri lill-istudenti dwar kif jgħixu stil ta' ħajja aħjar, x'ikel għandhom jieklu, pariri dwar il-ħajja sesswali tagħhom u għajnuna biex iwaqfu l-vizzi. Id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn innota li din il-klinika tmur pari passu ma' strateġija imsejsa fuq il-prevenzjoni ta' mart fiżiku u kundizzjonijiet mentali. Ftaħna dan iċ-ċentru propri ġewwa l-MCAST bħalma minna sena l-oħra ġewwa l-Università biex l-istudenti ta' dan il-post nkunu nistgħu nofrulhom servizzi ta' therapy u ta' pariri fuq saħħa mentali, pariri fuq nutrizzjoni, x'jieklu, kemm jieklu, il-kwalità tal-ikel, pariri fuq il-ħajja sesswali tagħhom u pariri biex jinaqsu minn ċertu vizzijiet bħal huma it-tabak u nagħmlu aktar eżerċizzju li mbagħad jiswew għal saħħithom matul ħajjithom kollha. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Everest Bartolo innota li fil-waqt li trid issir ħidma biex jiġu elenkati fatturi li jikkaġunaw problemi fis-soċjetà, din il-klinika hija pass fid-direzzjoni tajba għaliex qed wassal l-għajnuna direttament għand iż-żgħażagħ. Is-Senior Lecturer Gerard Saint Pulicino spjega x'għandha tagħmel persuna li tixtieq tieqaf mit-tipjib. Kemm tibgħat email lil tobaccocessation@mcas.edu.mt isir appuntament ma' professjonist apposta u l-appuntament jiġi xerjat mal-persuna u anki mal-professjonist, u mbagħad isiru noti biex l-għajnuna tiġi mogħtija lil dik il-persuna, allura dak li jkun li għandu bżonn dik l-għajnuna partikolari jkun jista' joħodha mill-servizzi tal-MCAS u mis-servizzi ta' dal-Wellbeing Hub. L-istudenti li jridu jagħmlu użu minn din il-klinika għandhom jibatu email fuq indirizzi li twaqfu apposta biex jingħataw appuntament ma' professjonisti fil-qasam rispettiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.